L-iskart domestiku mħallat jiġifieri li jipproduċu n-nies fil-Borża Sewda naqas b'madwar 30%. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Matab, il-Ministeru responsabbli mill-Ambjent u l-Waste Serve innotaw ukoll titjib fl-iskart riċiklabbli, inkluż dak tal-boros il-griżi u l-ħodor, kif ukoll il-ħġieġ. It-tnaqqis hawnhekk intqal u dovut b'mod speċjali għall-introduzzjoni tal-iskema ta' rifużjoni tal-kontenituri tax-xorb il-BCRS. Intqal li dawn il-kisbiet jiġdu lill-poplu Malti wawċi qed jifhem l-importanza tal-immaniġġjar tal-iskart. Il-kap eżekuttiv ta' Waste Serve Richard Bilocca stqar li fl-aħħar 5 snin daqsena materjal li jidħol fil-miżbla reġa' ġie introdott fl-ekonomija ċirkolari. Dan qal jammont tal-412 miljun kilo ta' skart, jiġifieri daqs 41 biljun fl-ixkun tal-plastik li qabel kien imur fil-miżbla. Dan ifisser illi flimkien bis-saħħa tal-poplu Malti ser inkunu nistgħu inħallu ambjent aħjar għal uliedna minn dak illi sibna aħna. Jfisser ukoll illi flok kif kien jiġi fil-passat li jibqgħu jiżdiedu l-miżbliet, issa l-iskart flok qed jintefa' ġew miżbla joħloq problema qed jiġi mdawwar f'enerġija rinnovabbli u f'prodotti oħrajn. Innotata wkoll żieda fis-separazzjoni tal-iskart organiku li qed jinbidel f'enerġija rinnovabbli. Fl-2025 dan l-iskart laħaq ammont rekords ta' 30 miljun kilo. Il-Waste Serve qalet li l-istatistika tidher aktar pożittiva meta jitqies l-ammont ta' skart organiku li fadal fil-Borża Sewda. Is-settur kummerċjali wkoll għamel titjib drastiku b'żidiet kbar ħafna fejn jidħol l-ammont ta' skart organiku u dak riċiklabbli. Għall-ewwel darba is-sena l-oħra irreġistra tnaqqis fil-Borża Sewda. Għalkemm l-attività kummerċjali qed tiżdied sena wara sena, il-settur kummerċjali fehem l-importanza tal-maniġġjar tal-iskart u l-iskart imħallat qiegħed jonqos hemmhekk ukoll. Il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli fissret dawn il-kisbiet bħala prova ċara tal-progress kbir li qalet qed isir fil-pajjiż brabta mal-maniġġjar tal-iskart u l-ħarsien tal-ambjent. Dak huwa lan aħħari tagħna ma rridux li nieħdu iktar art agrikola għal miżbliet, anzi rridu nibqgħu nibnu fuq id-direzzjoni politika li ħadna li fejn kellna miżbliet biddilniehom f'parks għall-familji. Il-Ministru Dalli qalet li żieda fl-iskart organiku s-sena li għaddiet issarfet f'ammont ta' enerġija biżżejjed biex 1200 dar jingħataw il-ħtiġijiet tal-enerġija għal sena sħiħa. Kisba oħra ta' min jinnota qalet dik li l-iskart riċiklabbli laħaq livelli rekord li jfisser li ħafna materjal inkluż ġipsum u ħġieġ ċatt li kien jispiċċa l-miżbla qed jinbidel f'riżorsa.